Nbitru fl-1961 minn Giuseppe Briffa u jinsabu fil-Presbiterju tal-Knisja ta' San Ġwan. Ftit ta' snin ilu ġie restawrat il-kwadru titolari tal-istess pittur u issa nħasset il-ħtieġa li jiġu restawrat il-pitturi li jdawruh, illi s-suġġetti tagħhom ġew spjegati mill-kappillan tal-parroċċa Don Bertrand Vella. L-ewwel suġġett huwa il-tħabbira tal-Messija li huwa rebbieħ flimkien mal-mara li hija Omna Marija fuq il-serb, fuq il-ħażel. Bekk għandna il-figura tal-Missier Etern li huwa fin-nofs, u mbagħad għandek il-Adam u Eva li waqgħu għat-tentazzjoni tas-serb, però mbagħad hemm il-weda tal-Messija, il-preżenza ta' Ommu Marija li minnha kellu jitwieled. Mbagħad in-naħa l-oħra proprju nsibru t-tħabbira tal-Messija lill-Omna Marija permezz tal-Anġlu Gabriel. Ir-restawratur Pier Buġġeja minn Prevarti qal li mill-ispezzjoni li saret ħareġ ċar li l-pitturi li oriġinarjament kienu fuq tila rqieqa ġarbu ħsarat sostanzjali. Fir-restawr li kien sar preċedenti ġew mwaħlin fuq il-hardboard. Allura aħna sibnihom għandek diversi partijiet fejn kien imċarrad bit-tila bdiet tinqala, kien hemm il-verniċ l-isfar, ħmieġ, u partijiet oħra li kienu imċartin kien hemm problemi anke strutturali fejn inqasam il-hardboard. Fil-fatt il-post fejn huma imdefsin biex ngħidu hekk wara l-kolonni huma daqsxejn antipatku anke biex inqalgħu biex jerġgħu jiġu fil-fatt kellna nimmodifikaw parti mill-istruttura biex ma jkunx hemm ħsara anke meta jitlu u jerġgħu joħorġu. Ir-restawr daħal għalih il-Bank of Valletta. Hija responsabilità tagħna bħala bank li nroddu lura lis-soċjetà li fija aħna noperaw u naqlaw il-flus minnha bħala bank il-profitti u nħossu obbligu tagħna li nroddu lura lejn din is-soċjetà, lejn komunità partikolari. Llum qegħdin hawnhekk ġewwa San Ġwan hawn komunità kbira, għandna branċ attiv ħafna u dover tagħna li ngħinu dak il-bżonnijiet li kellha bżonn f'restawr ta' dan il-kwalità f'din il-Knisja. Tem jgħid li dan ir-restawr se jiżgura li dawn il-pitturi prezzjużi jibqgħu jitgawdew u jispiraw lil ġenerazzjonijiet li ġejjin.